Kont taf li l-vara titolari tal-kunċizzjoni li tinsab f'Bormla hija t-tielet waħda tal-kolleġjalità. U kont taf ukoll li l-vara attwali maħsuba li jekk tinqabad fil-maltemp li ma jibqa' dejjem mill-libsa u joħroġ. Dan qalulna Matthew Tonna li wintis fl-istorja tal-kolleġjalità ta' Bormla u spjega li l-ewwel vara titolari llum tinsab fil-Qrendi wara li kienet ingħatat lil kappillan ta' dak iż-żmien li kien ukoll kanonku Bormlis wara li din twaqfet bħala parroċċa. Tonna qalilna li jingħad li din l-istatwa kienet magħmula minn zok ta' siġra li kien jinsab wara l-artal imma llum f'din l-istess knisja hemm il-kor. U l-leġenda tgħid li kienet deret il-Madonna fuqha biex issalva l-tarbija li kienet maħkuma mix-xitan fil-leġenda tal-Madonna tal-Marzabba. Wara din kienet saret statwa oħra fuq stil barokk. Din l-istatwa kellha l-anġli ħirġin mill-libsa tagħha sakemm imbagħad fil-bidu tal-1900 kien il-Bormlis Abram Gatt li tkellem mal-kapitlu ta' dak iż-żmien sabiex il-vara titolari tiġi modifikata u ssir kif in illum tal-fidda. Il-vara preżenti ġiet inawgurata fit-18 ta' Ġunju tal-2005, 20 sena ilu, u kienet inħadmet minn ditta li tinsab f'Milan. Fil-ħsieb ta' Dan Abram kien hemm li tali vara tintuża fl-aktar perjodu xitwi tas-sena, propju fit-8 ta' Diċembru.